iċċelebra il-festa ta' San Giuseppe fir-Rabat. Din is-sena il-festa tibda nhar is-Sibt 9 ta' April bil-ħruġ tal-istatwa u tilħaq il-qofol tagħha il-ħadd 17 ta' April. Segwi l-funzjonijiet, apprezza l-arti u esperjenza l-brijju li l-koll jagħtu ġieħ lil San Giuseppe, patrun tal-Knisja Universali. Għal-aktar informazzjoni idħol fis-sit elettroniku sangiuseppe-rabat.org jew ibqa' aġġornat fuq il-paġna tal-Arċi Konfraternità ta' San Giuseppe fuq Facebook.